Waqt li ninsabu fuq l-adba tal-istaġun tas-sajf, fejn ħafna bajjiet jinsabu diġà affollati bin-nies, il-Ministeru għall-Ambjent nieda kampanja biex meta jmorru jomu jużaw mill-inqas il-plastik li jintuża darba. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li l-kampanja bit-tema Saving Our Blue għandha lan li tindirizza l-ammont konsiderevoli ta' skart iġġenerat fil-bajjiet tagħna. Il-kelliema tal-kampanja Claire Aġus qalet li l-kampanja tinkludi 10 inizjattivi li jistgħu jħallu impatt pożittiv fuq l-ibħra tagħna. Illum il-lonċjajna dawn l-10 regolamenti għaw 10 kmandamenti, sejlhom 10 kmandamenti. Huma modi ta' kif wieħed jista' ibiddel xi ħaġa żgħira fl-istil ta' ħajja tiegħu illi sa tagħmel ħatħalli impatt pożittiv fuq l-ambjent u fuq l-ibħra tagħna. Fost oħrajn tissuġġerixxi li l-għawwiema jieħdu magħhom fliexken tax-xorb li jistgħu jerġgħu jużaw u jgħidu le għal kull oġġett tal-plastik li jintuża darba u jintrema, bħal tazzi, basktijiet, platti u pożati. Jekk inti sa tmur fuq il-bajja, ara x'għandek bżonn u sa tieħu dak illi għandek bżonn mhux dak li ħatarmi u ma trix terġa' tieħdu lura d-dar. Jekk inti tpejjeb, ara fejn sa tpoġġi il-bazz tas-sigaretti tiegħek wara li tkun lestejthom. Is-Sinjura Aġus qalet ukoll li mis-Sibt li ġej se jibdew jiżuru qatt ta' bajjiet fosthom il-bajja tal-Għadira fil-Mellieħa biex jarfu lil pubbliku kemm hu faċli li jbidlu d-drawwiet ta' kif nikkonsmaw l-affarijiet. Fl-istess waqt, id-duo Daniel u Sander se jtellaw preżentazzjoni għal studenti li jattendu skola sajf. Aħna ħankunu qegħdin induru l-bajjiet sabiex ngħinu lil dak li jkun jaħseb ftit iktar qabel ma jagħmel ċertu għażliet fuq plastik. Għax il-ftit żgħira li tbidlu intom tkun qed tbidlu ħafna fil-pajjiż tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.